Il-Partit Laburista ġabbar somma rekord waqt il-maratona ġbir ta' fondi li saret il-ħadd. Kien għal-ħabta tal-11 ta' filgħaxija li l-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat ħabbar is-somma finali. Nirringrazzjakom tas-sapport kollu u speċjalment il-lejla li flimkien ġbarna s-somma ta' 803,000 euro 174. Il-maratona bdiet f'nofsinhar fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun, fejn daw kollha li attendew setgħu igawdu minn kull forma ta' spettaklu. Id-donazzjonijiet ma waqfux hekk kif mijiet ta' nies minn diversi għaqdiet, entitajiet u organizzazzjonijiet li għandhom x'jaqsmu mal-Partit Laburista ippreżentaw id-donazzjonijiet tagħhom. Spikka fost oħrajn id-donazzjoni li nġabret minn Għawdex, fejn mill-lokalitajiet kollha inġabret is-somma totali ta' 76,000 euro. Donazzjonijiet li nġabru frott il-ħidma ta' mijiet ta' volontiera li ilhom ġimgħat ħabtu bib madwar il-Gżejjer Maltin u bis-saħħa ta' eluf li ċemplu biex jagħtu d-donazzjoni tagħhom. Il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Randolph De Battista fisser kif dawn il-fondi se jissarfu biex il-Partit Laburista ikompli jissaħħaħ u jiqbal aktar partit politiku b'saħħtu. Dawn il-flus jiġu investiti biex nagħtu lura lin-nies partit iktar b'saħħtu milli llum taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat u inwedukom illi ħanibqgħu naħdmu biex dal-partit jibqa' l-ikbar forza politika f'Malta. Fil-fatt, is-somma miġbura se toffri l-bażi lill-Partit Laburista biex finanzjarjament jibda jħejja l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali f'Mejju li ġej. Dan barra l-investiment li se jsir fl-Istazzjon 1 biex jirita OB unit ġdid bl-aktar teknoloġija avvanzata. Intant, qabel qal is-somma finali, il-Prim Ministru Joseph Muscat ħeġġeġ ukoll il-Maltin u l-Awċin sabiex jagħtu l-kontribut tagħhom fl-istrina li se ssir l-għada tal-miliet. Qabel ma ngħidu s-somma fis-26 ta' Diċembru, ħana bħalissa qed niġbru għall-Partit Laburista, il-Partit Nazzjonalista jiġbor għalih. L-importanti fis-26 ta' Diċembru ninaqdu mal-President għall-istrina biex kulħadd jagħti għall-istrina biex kulħadd ikun jista' nagħtu dak il-kontribut. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.